Ċifri ppubblikati t-tnejn fil-Parlament juru li żewġ ministeri biss tal-aħħar Gvern Nazzjonalista taw bejniethom aktar minn 30 miljun euro f'direct orders. Iċ-ċifri mogħtija mill-Ministru Ian Borċ bitweġiba l-mistoqsija parlamentari tad-Deputat Laburista Byron Camilleri ikopru s-snin ta' bejn Marzu tal-2008 u Marzu tal-2013. Miċ-ċifri joħroġ li fl-ewwel sena l-entitajiet li kienu jaqgħu taħt l-eks Ministri Austin Gatt u l-eks Ministru George Policino fosthom Transport Malta u l-Awtorità tal-Ippjanar taw bejniethom kważi 5 miljun euro f'direct orders. Fost dawn kien hemm ix-xiri b'direct order ta' Hexagon House b'valur ta' aktar minn 2 miljun u 600,000 euro. Xirri li wassal għal protesti kbar mill-ħaddiema tal-Awtorità tal-Ippjanar għax qabel ma nxtrat il-post ma kienx iċ-ċertifikat tajjeb u ħieles mill-irwejjaħ. Ix-xiri ta' servizzi b'direct orders baqa' għaddej bl-istess ritmu fil-leġislatura kollha. Fl-2009, iż-żewġ ministeri taw bejniethom 5 miljun euro oħra f'direct orders fosthom għal servizzi ta' konsulenza, stampar, sigurtà, reklamar u trasport. Fl-2010, loti ta' servizzi b'direct orders flok b'kuntratti żdied b'medja ta' 1,5 miljun oħra biex in-nefqa laħqet kważi is-6 miljun u 500,000 euro. Fost dawk li gawdew minn dawn id-direct orders kien hemm il-kumpanija involuti fihom Enfenek u l-kap nazzjonalista Adrian Delija, b'din tal-aħħar tingħata 3 direct orders b'valur ta' aktar minn 40,000 euro. Iċ-ċifri ppubblikati fil-Parlament juru li fis-sentejn ta' wara x-xiri ta' servizzi b'direct orders kompla għaddej ġmielu bl-ispiża titla' għal kważi 14 miljun euro. Fil-fatt, matul l-2011, l-entitajiet taħt Gatt u Policino taw bejniethom kważi 7 miljun u nofs f'direct orders u aktar minn 6 miljun u 300,000 euro fl-2012. Fost dawk li benefikaw kien hemm il-kumpanija ta' oħt Richard Kakija Caruana b'direct order ta' aktar minn 43,000 euro minn Transport Malta għal sistema ta' permessi fit-toroq u dik li kien involut fiha l-ex kap Simon Busuttil li benefikaw minn direct order ta' 20,000 euro. Fl-aħħar xarejn tal-Amministrazzjoni Nazzjonalista u li waslet għall-Elezzjoni Ġenerali ta' Marzu 2013, loti ta' direct orders mill-entitajiet ta' Gatt u Policino qabeż il-1 miljun euro.